253 huwa n-numru totali ta' persuni li ma jafux se jiġri minnhom wara li huma m'għażlux illi jaċċettaw l-iskema offruta mill-Ermulza, skema li prattikament kienet tfisser li jiġu essenzjati minn mal-linja nazzjonali tal-ajru. Bil-maġġoranza ta' dawn il-persuni għadhom fil-ċertezza dwar kif se jibdew jaqilgħu il-ħobża ta' kuljum għalihom u għall-familja tagħhom. Huma ħafna l-ex ħaddiema li jagħmlu kuntatt ma' Net News u kummentaw dwar il-mod kif ġew trattati fl-aħħar jiem wara l-aħbar li ġew jew li se jiġu essenzjati mill-linja nazzjonali tal-ajru. B'ħafna jgħidu li l-iskema li tom il-gvern hija daħqa fil-wiċċ lejn il-professjoni li huma tant ħadmu għaliha. Oħrajn qalu li din mi soluzzjoni xejn għaliex fir-realtà is-settur tal-avjazzjoni ħadaqqa kbira bl-ebda pjan tal-kupru għadu ma ġie ppreżentat biex daw kwalifikati f'dan il-qasam isibu xogħol ieħor f'dan l-istess settur. F'korrispondenza li ntbatet mill-Ermulza intqal li minn 824 impjegat il-fuq minn 500 ħaddiem applikaw l-iskema ta' trasferiment għall-impjiegi. Effettivament dan ifisser it-tmiem tal-karriera tagħhom mal-Ermulza. Minn meta il-gvern ħabbar li se jkeċċi nofs il-ħaddiema tal-Ermulza, ftit li xejn sar avvanz fis-sitwazzjoni tal-linja nazzjonali tal-ajru. Dakinhar li ta' din l-aħbar, il-Ministru Clyde Caruana kien qabbel il-linja nazzjonali tal-ajru ma' Fireplace. L-airline ma tagħmel xejn differenti minn Fireplace. Letteralment, flok titfal injam fih, titfal miljuni li jinħalqu minħabba operat ineffiċjenti. Persuni stqarrew magħna li kieku ġew imnaqsa l-pagi ta' dawk li jinsabu fil-management kieku setgħu jiġu salvati l-impjiegi, speċjalment issa li sirna nafu li chairperson tal-istess kumpanija tjaqla 200,000 euro fis-sena. Fl-aħħar jiem rajna wkoll kif il-fuq minn 30 inġiniera telqu mill-Ermulza bil-gvern jagħmel ftit li xejn biex iżomm il-dawn il-professjonisti milli jitilqu. Il-ġimgħa li għaddiet kien hemm ukoll tentattivi mill-ġurnalisti biex tingħata l-informazzjoni dwar kemm fondi se jinġiebu mill-State Aid li japplika għaliha il-gvern. Bil-gvern iżda ma jagħti l-ebda dettali kemm se tkun din iċ-ċifra.